Minnu fih għandha tissejjaħ emerġenza tas-saħħa pubblika u jinħatar COVID Scientific Advisory Board immexxi minn professjonisti tas-saħħa pubblika. Dawn huma wħud mill-proposti li qed iressa il-Partit Nazzjonalista e kif pajjiżna ta' kuljum qed jaffaċċja numri kbar ta' każijiet ta' COVID-19 fejn konsegwenza ta' dan qed ikun hemm piż kbir fuq is-sistema tas-saħħa. F'konferenza tal-abbarijiet indirizzata mid-deputati Nazzjonalisti Claudio Grech u Clyde Puli li jiffurmaw parti mill-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonalista tresqu erba' proposti sabiex tiġi indirizzata s-sitwazzjoni preżenti. Claudio Grech għalli pajjiżna qed jaffaċċja żminijiet li qed ipoġġuna f'inċertezza kbira u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jisħaq li minnu fih għandha tissejjaħ emerġenza nazzjonali ta' saħħa pubblika għaliex pajjiżna reġa' spiċċa fl-istess sitwazzjoni li kien fiha. Għaliex aħna rridu nserħu moħħ kulħadd illi d-deċiżjonijiet mhux qed joħduhom il-politiċi. X'inhu mal-flus mingħajr is-saħħa? X'inhi l-ekonomija mingħajr is-saħħa? U għalhekk nibqgħu nisħu aħna li ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha jekk ma jkollokx poplu. B'saħħtu. Claudio Grech qal li għandu jitwaqqaf COVID Scientific Advisory Board mamul minn esperti fix-xjenza u professjonisti u li jaħdmu b'mod trasparenti. It-tielet proposta qal li jkunu stabiliti miri komuni u naraw li dawn il-miri jintlaħqu sa 11 ta' April, dan sabiex immedjatament pajjiżna jirġa' lura li nitriq ta' normalità. U ddim dan kollu għandu jkun hemm trasparenza sabiex in-nies ikun jafu eżatt x'qed iseħħ. Minħati għaw Clyde Puli tkellem dwar nuqqas ta' pjanar tal-gvern u lebusija tar-ras ta' Robert Abela. Konsegwenza ta' dan kollu pajjiżna tilef sena fejn se ta' sar ħafna iktar fejn it-teddida għas-saħħa l-ekonomija u l-edukazzjoni qed tkompli tikber. Għal dawn l-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista għamel qatt ta' proposti fosthom it-teleworking, iżda l-gvern sema minn din il-proposta tar twisq. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Partit Nazzjonalista qed jinbotta politika ta' dialogu u sens komun. Il-politika li jinbotta l-Partit Nazzjonalista hija l-politika ta' dialogu u l-politika ta' sens komun. Illi sfortunatament rajni ħafna ikun nieqes f'dawn l-aħħar ġimgħat. Maria Francalanza, Annet News. Persuna li għandu ħanu żgħar tal-fjuri dal-għodu għalli klajs.